grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Insellmilkom u nsellem il-daw kollha li qegħdin hawn magħna fil-Ħamrun u lilkom li qed tarawna fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Din l-attività politika se twassalna għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju bit-tema is-saħħa lil Maltin. Qabel ma nibdew bix-xieraq li nsellmu lill-kandidati li ħajkontestaw fuq ir-raħal tal-Ħamrun. Vincent Bonello, Carmen Borch, Eamon Greg Patch, Maria Mallia, Christian Samut u Antoine Vassallo li l-lum mux jistax ikun magħna. Mela, nibdew bl-ewwel kellim nistieden issa lill-kandidat awċi għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Thomas Bajada. As nista' nemmen li wasalna hawnhekk. Min kien jgħidli li f'100 ġurnata minn mindu ġejt appruvot bħala kandidat kont se nsib ruħi hawnhekk fil-Ħamrun. Grazzi lilkom ilkoll, grazzi minn qalbi tal-kuraġġ li qed tagħtuni, tal-fiduċja li qed tagħtuni. U mhux biss bħala żagħżugħ u mhux biss bħala awċej, imma bħala wieħed minnkom. U ma nistax ma ngħidx grazzi wkoll lil-Ħamrun tal-li hawnhekk għamiltu laqgħa tant sabiħa għall-Prim Ministru tagħna Robert Abela. Il-magħmudija politika tiegħi bdiet ġewwa s-Siġġiewi u minn dakinhar sal-lum b'umiltà smajt, rajt u ħassejt ir-realtajiet ta' bosta minnkom u ħassejthom fil-fond ta' qalbi. Għaliex kulħadd għandu l-istorja tiegħu jew tagħha. L-oġeħ, il-ferħ, in-niket, is-suċċess. U eżattament hawnhekk fejn nemmen il-politika tista' tirbaħ jew tfalli. Għaliex hekk il-politika ma tirriflettejx l-istorja ta' min huwa affettwat bid-deċiżjonijiet, bil-liġijiet, huma x'inhuma. Kif jista' wieħed iħissu viċin tal-politika? Hawn bosta fosthom żgħażagħ illi jħissu li l-politika ma titkellemx għalihom. Forsi jħissuhom id-distakkoti minnha. Ma jsibux min jitkellem f'isimhom, iħossuhom li mhumiex mismewejn. U minflok ma huma mimlijin ħeġġa u kuraġġ, minflok ma jippruvaw ibidlu dak li jdar rashom, isibu aktar faċli li jitbedu mill-politika. U jien qiegħed hawnhekk sabiex nagħmel l-istorja tiegħek tiegħi, sabiex din nagħmilha l-istorja tagħna u sabiex l-istorja tagħna ssir waħda ta' suċċess, suċċess favur Malta u favur Għawdex. U qiegħed hawn għaliex nixtieq nirrappreżenta politika li tispira liż-żgħażagħ sabiex jaħsbu fil-futur, sabiex ikunu ambizzjużi, f'politika tidejja ġodda, f'politika li tħeġġek biex tgħix ħajtek int min int kif int. F'politika li tqarreb lejn xulxin ir-realtajiet ta' kull wieħed waħda minnha, b'mod speċjali li żar fost iż-żgħar. F'politika li taħseb f'dawk tan-nofs illi sinjuri mhumiex, imma lanqas huma fil-bżonn. Għaliex dawn iħissuhom xorta waħda li dmirhom huwa li jaħdmu iktar u iktar. F'politika ta' għaqda, f'politika ta' mħabba, f'politika ta' paċi. U f'dawn l-aħħar 5 snin fi Brussell parti mix-xogħol tiegħi kien li mmexxi negozjati u nressaq il qudiem riformi importanti għas-sajjieda u l-bdiewa tagħna Maltin u Għawċejn. Sfidi li jeżistu dejjem f'kull ma tagħmel fil-ħajja. Però li ma kontx niflaħ u għall-fatt meta ssib Maltin u Għawċin bħalek jaħdmu kontra tiegħek. Din ma stajtx niflaħha għaliex aħna din naħdmu għal ġid tal-Maltin u l-Għawċin. Iġġilied, anzi, iġġilidna kontra kull kurrent li kellna ġewwa Brussell. U għaliex aħna bil-kontra ta' dan kollu, aħna rridu l-paċi, rridu l-għaqda. U meta ngħid aħna infisser dawk kollha illi jħobbu lil pajjiżna, irrispettivament mill-kulur politiku tagħhom. U għaliex biex tittajjar il-bandiera Maltija fl-ogħla istituzzjonijiet Ewropej, fl-ogħla istituzzjonijiet dinjija, trid bil-fors l-ewwel qabel kollox tħobb lil pajjiżek.
ġewwa Brussell gburi ngħid li jiġġieled għal kull sajjied u għal kull bidwi Malti Wawċej. Minkejja l-isfidi, minkejja ċ-ċokon tal-pajjiż tagħna, speċjalment meta nqabbluhom mal-akbar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, mal-pajjiżi l-ġiganti. Ħdimt bisħieħ, ħdimt fi skiet, mhux bil-paroli, imma b'emili, b'ħidmieti. U ħdimt sabiex inġib derogi importanti għas-sajjieda u l-bdiewa tagħna. U rnexxielna dejjem għaliex ħdimna minn qalbna, għaliex ħdimna għal Malta l-ewwel u qabel kollox. U jekk intom ittuni l-fiduċja tagħkom fit-8 ta' Ġunju, se nibqa' naħdem bisħieħ favur Malta tagħna, se nibqa' naħdem bla mistrieħ sabiex ir-realtajiet tal-Maltin u l-Awċin tagħna ikunu mismuha sabiex il-vuċi żgħira tagħna tkun l-aktar qawwija u tkun l-aktar li tinstema' ġewwa Brussell. U rrid li n-nies, irrid li intom tesperjenzaw l-Ewropa, li l-familji, li ż-żgħażagħ tagħna jkollhom ċavetta li tiftaħ il-bibien ta' Brussell, li tiftaħ il-bibien tal-Ewropa għalikom, li nkun il-pont li jwassalkom għal dak li qed jiġri fl-Ewropa, għal dak li qed jiġi deċiż fi simkien. Li nitkellem għalikom, li naħdem għalikom, għaliex dik iċ-ċavetta dak il-pont irrid li nkun jien. Għaliex jien determinat li nkun il-vuċi tagħkom ġewwa Brussell, sabiex niddefendu dak kollu li aħna kburin bih, sabiex niddefendu u nibnu fuq dak kollu li ksibna bħala partit ta' għaqda u ta' paċi. Għaliex nixtieq li ntejbu l-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. U ninsab kuntent li l-Partit Laburista qed jagħmel kampanja elettorali mibnija fuq dan l-ideal minn nies u għan-nies, kampanja nfassla fuq proposti li huma għandhom sisin sodi. Manifest elettorali li jaspira lejn x'pajjiż irridu, x'Ewropa nixtiequ fil-5 snin li ġejjin. U aħna x'irridu? Irridu drittijiet tagħna, irridu l-opportunitajiet li toffri l-Ewropa, aħna rridu l-paċi. U hekk li fil-fema li tiegħi il-poplu Malti u Wawċi għandu jerġa' jażel il dan il-moviment. Għandu jerġa' jażel dan il-moviment minkejja bl-sfidi kollha li għandu qudiemu. Għaliex dan is-moviment huwa dak li qed jagħmel lil Malta li aħna nixtiequ, il-Malta li aħna rridu fil-futur tagħna u ta' wliedna. Għaliex triq raħal wara raħal, dan il-moviment qed iġib bidliet f'pajjiżna li qed jagħmluna l-ħajja li aħna nixtiequ, l-istorja li aħna nixtiequ. U mhux ta' bxejn ukoll illi l-poplu Malti Wawċi jibqa' jemmen illi l-persuna li jista' jagħti s-saħħa lil Maltin u l-Awċin mhu ħadd ħlief il-Prim Ministru tagħna Robert Abela. Ħbieb, dan huwa possibilment l-aħħar ċans li għandi biex inkellemkom qabel l-elezzjoni. U dan huwa l-aħħar appell tiegħi. Il-vot tagħkom huwa l-għodda li bih se jiġi deċiż il-futur tiegħek u tagħna. Huwa importanti li min jirrappreżentana ikun hemm għalina, ikun hemm għaliex iħobb lil Malta u għawdex tagħna. Irridu politika tan-nies, politika ta' veru, politika awtentika. U bekk inħeġġiġkom sabiex inkunu maqudin, sabiex il-koll flimkien noħorġu nivvutaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. U ngħid dan għaliex jien konvint li bil-vot tagħna nistgħu nagħmlu differenza pożittiva għal Maltin u l-Awċin kollha u nikdbu l-istorja li rridu għalina u għal pajjiżna, għal futur li rridu għalina u għal pajjiżna. U wara li bnejna pedament sod bit-tisħiħ tal-ekonomija tagħna, ejja ma nħallu lil ħadd ikisser dak kollu li aħna bnejna flimkien. Issa jmiss il-pass li jmiss illi b'serjetà u b'dedikazzjoni aħna naħdmu flimkien sabiex nagħtu is-saħħa lill-kultura u t-tradizzjonijiet li jagħtuna identità, is-saħħa li bdew is-sajjieda li jagħtuna prodott lokali bnin, is-saħħa li delizzji li jagħtuna żvok f'ħajjitna, is-saħħa li żgħażagħ li se jmexxu lil pajjiżna l qudiem, is-saħħa lill-Awċin u s-saħħa lil Maltin. U jien wasalt hawnhekk għalikom, wasalt hawnhekk bis-saħħa tagħkom.
issa bil-bajda u l-ħamra qrib qalbna. Ejja ħaniġru l-koll flimkien sa tragwardi li għandna qudiemna. Sa tragwardi li għandna qudiemna l-koll flimkien u dejjem kburin. Għaliex ħbieb jien verament kburi. Jien kburi b'jien min jien. Jien kburi bil-karattru tiegħi. Jien kburi bid-djalett tiegħi. Jien kburi li jien laburist. Jien kburi li jien Malti. Jien kburi li jien Awċi. Grazzi. Grazzi. Nistieden issa sabiex jagħmel l-intervent tiegħu lill-Ministru Clyde Caruana. Insellmilkom. Is-suktaw f'dil ħidma mbirka. Jibqa' demkom jiġri sħun. Setqu talbkom, qawwa qalbkom, tagħna r-rebħa fl-aħħar tkun. Dal-vrus ta' fuqhom kienu l-vrus illi lura fl-1998 ta' tfajjel li kont kienu spirawni biex nibda nimmielita fi ħdan il-Partit Laburista. Idu li biex ġej. Kellhom jgħaddu 3 elezzjonijiet iżda ta' 98 tal-2003 u l-2008 biex din ir-rebħa li tant konna qed nistennew kellha tiġi. Kienu snin ibsa fejn ħafna kienu jibżaw jesprimu l-opinjoni tagħhom. Oħrajn forsi kienu wkoll jistħu jgħidu li se jivvutaw Labour. Ikolli ngħid li dan ma kienx xejn żmien feliċi. Iżda lili personali għamilni aktar riżolut biex naħdem u nirsisti sabiex il-partit li tant inħobb jirbaħ u jwettaq il-valuri tiegħu. Għamiltu bħala attivist, għamiltu fil-kumitat lokali, kif ukoll imbagħad għamiltu bħala sindku fil-kunsill lokali ta' Ħażabbar. Għamiltu dan kollu għax jien inqis ruħi bħala tifel tal-partit. Fil-moment tal-bżonn ħassejt li kelli nagħti ħilti u dak kollu li naf lejn dan il-partit. U issa biex nikwota mill-innu tal-partit ukoll leħen sbejjaħ l-inna jsejjaħ biex ninaqdu f'dan il-ħin. Iva, il-Partit Laburista qed isejjaħ lill-uliedhom miġbura biex isostnuh. Intom, misserijietkom, ommijietkom, li min jaf kemm rajtu ma' wiċċkom. Issa reġa' wasal dak il-moment fejn aħna tfal ta' dan il-partit u lied dan il-partit nuru verament x'inżarfu. Dan il-partit inħobbuh wisq biex ma nkunux hemm għalih. Issa li reġa' wasal il-moment tal-prova. Dan il-partit ta' ħafna lil ħaddiem matul is-snin u issa reġa' wasal il-waqt li aħna l-ħaddiema nikkonfermaw il-fiduċja tagħna f'dan il-partit. Dan huwa l-akbar apprezzament li nistgħu nuru lejn il-partit tagħna. U għalfejn irridu nagħmluh dan? Irridu nagħmluh biex nirbħu. Imma r-rebħa ta' elezzjoni hija l-punt ta' tluq u mhux il-punt ta' tmiem. Ħalli nispjega ħalli tifhmuni. Meta tpoġġu bil-qiegħda ħafna minnkom ma' nepotijiet u tirrakkuntawlhom is-snin ta' mintof, ma tirrakkuntawlhomx meta rbaħtu jew b'kemm irbaħtu. Tgħidulhom imma kif dan il-partit tagħna bena dal-pajjiż, kif il-ħaddiem mix-xejn ġie fuq saqajh u sar nies, kif il-ħaddiem ma baqax fit-triq u ħafi u jittallab, kif il-ħaddiem meta jweġġa kellu drittijiet u d-dinjità, kif meta l-mara tormol ma tispiċċax bil-ġuħ, meta żgħażagħ jiżżewġu seta' jkollhom moħħhom mistrieħ
li jkollhom saqa fuq rashom u kif iktar importanti wkoll wilt il-ħaddiem seta' jkun possibbli għalih li jidħol l-università. Iva, għamilna dan kollu, għamiltu dan kollu, u nista' nibqa' nsemmi aktar. Dan kollu għamilni aħna, għamlu l-partit tagħna għal dan il-pajjiż. U għalhekk iva, li bħala ta' tifel ta' dan il-partit ser nibqa' nagħti ħilti u saħħti sabiex pajjiżna jkompli jimxi l qudiem ukoll flimkien mal-kumplament ta' sħabi l-kollegi. Imma ma nistax ma nsemmix kif hemm barra meta tħarsu lejn il-pajjiżi oħra Ewropej, fil-maġġor parti kbira tagħhom kollha għarku btejhom. Il-pandemija u l-kontijiet tal-enerġija għoljin kisruhom. Il-ġimgħa l-oħra kombinazzjoni kont barra l-laqgħat li jkolli kull xahar tal-Ministri tal-Finanzi. U bejnietna l-kollegi nitkellmu u kulħadd jgħid x'ser jaqta'. Min ser jaqta' s-servizzi soċjali, min ser jnaqqas il-ħaddiema mal-gvern, min ser jaqta' l-edukazzjoni u min ser jaqta' fis-saħħa. U bla ma trid jiġu fuq ukoll u jistaqsuni, Clyde, inti se taqta'. U jiena inħares lehom dik inqgħad bis-sima hekk. U b'sodisfazzjon ngħidilhom taħt dan il-gvern il-poplu tagħna qas jaf xi tfisser il-kelma taqta'. Għax sena wara sena, għal 11 sena sħaħ, zidna fuq li zidna. Zidna l-pensjonijiet, zidna s-servizzi soċjali, zidna l-investiment fis-saħħa u fl-edukazzjoni, għal sena wara l-oħra. Tafx ma zidniex? Tafux ma zidniex? Il-pista t-taxxi, ma zidniex għal darba. U Malta mhux b'kombinazzjoni li tinsab f'din il-pożizzjoni u aħna lejra ta' ħaddieħor. Huwa biss jekk pajjiżna jkun b'saħħtu li l-familji jkunu b'saħħithom. Ħaddieħor ma tagħna xejn meta kienu fil-gvern, ħadilna żied id-deficit, faqgħu pajjiż bid-dejn u minn fuq jiġu jgħidulna illi mnalla kienu huma. Li hu żgur ħaġa waħda. Aħna dak li nwedu inwetquh. Għedtilkom li ħajkonna linja tal-ajru nazzjonali aktar b'saħħitha. U iva, nista' ngħidilkom illi fi żmien 3 ġimgħat oħra diġà ħankunu biħħejna mal-miljun biljett tal-ajru. Miljun biljett tal-ajru. Kemm kitbu u ħadmu kontrija. Imma aħna fil-kwiet, bil-kalma, inkomplu naħdmu. U nwettqu x-xogħol ta' kuljum biex bekk intom il-koll tistgħu tkunu kburin bil-linja nazzjonali tal-ajru tagħna. Għalhekk, jekk tridu li nżommu l-kontijiet tal-enerġija stabbli fit-8 ta' Ġunju, ivvotaw Labour. Jekk tridu li nkomplu nżidu l-pensjonijiet bħal qatt m'għamel ħaddieħor fit-8 ta' Ġunju, ivvotaw Labour. Jekk tridu li nkomplu nwiżnu l-familji bit-tfal fit-8 ta' Ġunju, ivvotaw! Dan kollu qed nagħmluh mingħajr ma nżidu d-deficit, anzi nnaqsuh u fih ukoll inniżlu l-pis tad-dejn. Dan nagħmluh għax aħna responsabbli. U jekk hawn xi ħadd jaħseb li wara 8 ta' Ġunju se nifqu niġi hawn b'wiċċi minn qoddim u ngħidlu se nibqgħu viċin il-familja Maltin u għawċin. U iva, f'Ottubru li ġej jekk Alla jrid meta jerġa' jasal budget ieħor ser nurukom biċ-ċar qalbna fejn tħabbat. Dak li nwedu aħna nwettquh u fil-budget li jmiss iwa nkunu nistgħu nweżnu aktar il-middle class li huma l-fundamenta ta' dan il-pajjiż biex bekk nkunu nistgħu nwettqu wkoll wegħda elettorali oħra fejn nkunu f'pożizzjoni iwa li nagħtu l-ikbar tax cut fl-istorja. Dak li ma kienx kapaċi jagħmel ħaddieħor fil-leġislatura tagħhom aħna nagħmluh u nagħmluh aħjar minnhom. Konna, għadna u se nibqgħu nieħdu ħsieb dawk li huma bidħul baxx lill-pensjonanti għax aħna l-partit veru soċjalista ta' dan il-pajjiż. U għalhekk
ejja aktar minn qatt qabel nirsistu u naħdmu biex nassiguraw li sbaħ rebħa fit-8 ta' Ġunju. Vot li għandna fit-8 ta' Ġunju huwa vot għall-inqas tax-xejn. Vot li għandna fit-8 ta' Ġunju huwa vot għall-ottimizmu. Vot li għandna fit-8 ta' Ġunju huwa vot għall-ekonomija aktar b'saħħitha. Vot li għandna fit-8 ta' Ġunju huwa vot għall-aktar pensjonijiet għolja. Aħna l-uliet ta' dan il-partit għandu bżonkom, il-partit qed isejħilkom. Ejja ħalli flimkien nfasslu l-istorja ta' dan il-partit li rridu nirrakkuntaw lill-uliedna. Nagħmlu kuraġġ, nirringrazzjakom. Grazzi. Grazzi Ministru Clyde Caruana, nistiden issa biex jagħmel l-interventi għaw lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi Ħamrun, grazzi minn qalbi. Grazzi tal-li l-għajtuni għawek fostkom. Intom il-qalb tħabbat ta' dal-moviment tagħna. Moviment li huwa mamul minn nies ta' rieda tajba, nies li jħobbu lill-lokalità tagħhom, nies li fuq kollox iħobbu lil pajjiżna. Propju sentejn ilu kont ġejt fostkom u ġejt fostkom manifest mill-aktar ambizzjuż ta' 1000 proposta. Tajtkom kenti illi dawk l-1000 proposta indawruhom f'1000 kisba għal pajjiżna. U kienu diversi drabi illi ġew nies qudiemi u qalu li imma kif jista' jkun. Kif se twettqu 1000 proposta f'5 snin. U mbagħad kien hemm ħadd ieħor illi kien ġie għandi u qal li imma tinkweta xejn prima l-issa għall-gwerra faqqgħu tnejn. U għandek skuża biex ma timplementax il-manifest. U niftakarni ċarx kont weġibtu għetlu, issa mu skuża għandi raġuni oħra għala nħabbat il-gass aktar l-isfel biex l-1000 proposta jitwettqu kollha kemm huma. U l-istess mbagħad kien hemm dawk li kienu ġew fuqi u saqsewni qalu li missa li minħabba l-pandemija u żewġ gwerer li qegħdin nonfqu il-mijiet tal-miljuni tal-euro biex inżommu il-kontijiet tad-dawl, tal-fuels, tal-gass, tal-ilma stabbli. Allura imma issa minn fej se ġibu il-flus biex twettqu 1000 proposta. U r-risposta tiegħi dakinhar niftakar kienet waħda vera ċara, għattilhom l-investiment fil-poplu huwa l-aqwa investiment illi rridu nibqgħu nagħmlu li nistgħu nagħmlu. Huwa l-aktar investiment li jrendi meta inti qed tinvesti f'pensjonijiet ogħla. Dik mhijiex spiża, dik hija garanzija ta' suċċess. Meta inti qed tinvesti f'children's allowance li huwa ogħla, l-istess. Dak huwa l-aqwa investiment illi inti tista' tagħmel. Għaliex rajna kemm il-darba li meta inti tagħti spinta l qudiem il dan il-poplu, dal-poplu jirrispondi bis-saħħa. Għalhekk li aħna niġu qudiemkom u nistgħu nitkellmu dwar l-aqwa ekonomija fl-Ewropa għaliex aħna poplu biżel u dinamiku. Poplu illi ma jibżax mill-isfidi imma li minflok jaffrontom l-isfidi u jirbħilhom. Għalhekk niġi hawnhekk u gburi ħafna illi jien il-Prim Ministru tagħkom għax naf li bika warajja pajjiżna se jibqa' jkun pajjiż ta' suċċess. Ġiet pandemija
għall-gwerra ġew tnej. L-ekonomija tagħna kienet l-ewwel, baqgħet l-ewwel u rriduha tibqa' l-ewwel u hekk se tibqa' sakemm nibqgħu nemmnu bis-saħħa f'dan il-pajjiż sabiħ tagħna. Semma tant tajjeb Clyde qabli kemm wettaqna ġid f'dawn l-aħħar sentej. Ħarsu lejn l-Ewropa kif kienet f'dan l-aħħar xhur żgħażagħ illi kienu matna bimaxijiet ola fuq is-self li rridu jħallsu. Aw mhux tal-li molewx li maxijiet tal-li żgħażagħ tagħna l-first time buyers bdew jieħdu 1,000 euro fis-sena għal 10 snin konsekuttivi. 10,000 euro tajnihom. Fl-Ewropa wkoll il-familji sabu gvernijiet illi x'ibdew jagħmlu. Jollulhom il-kontijiet u jollulhom l-għoli tal-ħajja. Aw mhux tal-li mollejna l-ebda kont, tal-li daħħalna pagament ta' 1,500 euro lil dawk li kienu l-aktar mill-quta bl-inflazzjoni. Fl-Ewropa wkoll il-gvernijiet iffukaw fuq illi naqsu d-deficit u daħlu politika austerità, jiġifieri dik tal-issikkar taċ-ċunturin. Hawnhekk mhux biss irnexxielna naqsu d-deficit imma tajna l-akbar żidiet fil-pensjonijiet, l-akbar żidiet fil-children's allowance u l-akbar żidiet fil-paga minima nazzjonali. Dik hija s-saħħa ta' Malta flimkien. Għaliex hemm intu f'dan il-pjan rajtu l-ġid, imma fadal ħafna u ħafna x'namlu, spazji miftuħa u ħodor tajnikom diġà il-konserterja f'Taqali, il-park ta' San Clement, il-park ta' Benajsa. Mhux biżżejjed imma se nagħtukom aktar. Insemmi l-proġett ta' San Ġwan, insemmi l-proġett ta' Bormla, insemmi l-proġett tal-Victoria Park. Tajna wkoll għajnuniet kbar lill-familji. Xorta ngħid li mhux biżżejjed. Se niġu għandkom u nagħtukom aktar. Iċ-Children's Allowance ħoloqa Gvern Laburista 50 sen ilu u kienet tottal dak it-tfal sal-età ta' 16-il sena. Aħna lill-ġenituri bullit li jibqgħu jistudjaw lilin mill-età post-sekondarja sentuhom spalla ġdida, benefiċċju ġdid ta' 500 euro fis-sena għal 3 snin, 500 u 500 oħra. Dan għaliex aħna nemmnu fl-edukazzjoni irdupjajna l-investiment f'dan is-settur lill-għalliema se nagħtuhom l-akbar żidiet illi qatt tingħataw fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Qed nibnu wkoll skejjel illi huma state of the art, sistema ġdida ta' stipendji li tgħin lil kulħadd, imma b'mod speċjali lil dawk illi jistudjaw suġġetti partikolari. Għall-istudenti l-aktar vulnerabbli mbagħad wessajna l-iskema disa'. Il-familji middle class nemmnu li huma s-sinsla tal-ekonomija tagħna. Ġibna full employment f'dan il-pajjiż b'impjiegi ta' kwalità aqwa. Konna wkoll tarka kontra x-xokkijiet tal-prezzijiet, però xorta nerġa' ngħid illi mhux biżżejjed. Fil-manifest wedna tnaqqis fit-taxxa u dat tnaqqis se tkunu qegħdin toħduh. Ġenituri illi jaqilgħu sa 1,000 euro fix-xahar mhumiex se jibqgħu iħallsu taxxa. Tnaqqis fit-taxxa illi se jkun ifisser sa kważi 600 euro fil-bwiet tal-familji middle class. U anke lin-negozji se naġġornawlhom is-sistema tat-taxxa tagħhom. Tan-naħa l-oħra raw tan-naħa l-oħra ċedew l-armi mill-ewwel basta moħħhom fil-gwerer. Għalulna li m'għandhomx pożizzjoni
dwar it-taxxa komuni imposta mill-Kummissjoni Ewropea. Aħna konna u se nibqgħu niġġieldu għall-azzjendi tagħna. Kif kont wett meta l-ħadd mexxej ta' dan il-partit jien kommess li nindirizza id-distinzjoni fit-taxxa bejn azzjenda barranija u waħda Maltija. Il-benefiċċji fis-sistema tat-taxxa se jmorru lil kull negozju li jaħdem għal ġid ta' pajjiżna. Għandna pjan ukoll għal negozji illi operaw minn ċertu lokalitajiet. Il-pjan għal reġenerazzjoni ekonomika u soċjali. Lokalitajiet illi ma gawdewx biżżejjed mit-tkabbir ekonomiku, aħna sejrin nagħtuhom spinta. Għax irridu illi kull lokalità f'dan il-pajjiż tirnexxi. U mbagħad la qed nitkellem magħkom u naqsam magħkom il-pjan tagħna l-lokalitajiet ħa nitkellem naturalment fuq hawnhekk, fuq il-Ħamrun, fejn diġà għandna kunsill b'saħħtu ħafna fejn hemm kooperazzjoni b'saħħitha bejn il-Gvern ċentrali, il-Kunsill Lokali, illi waslet għal proġetti b'saħħithom. Sar ir-restawr fuq il-faċċata tal-Knisja ta' San Gejtanu, sebbaħna d-daħla tal-Ħamrun, saret mill-ġdid it-triq il-kbira San Giuseppe. Għalhekk ħaġa waħda nitlob minn għandkom. Għatu l-appoġġ tagħkom lil kull wieħed u waħda mill-kandidati fisem il-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, ħalli bis-saħħa tagħhom nirreġeneraw ġnien Anton Butiġi ġnien Oreste Kirkop u ġnien il-vittmi Ħamruniżi. Tiftaħ ukoll mill-ġdid l-assa tal-Pulizija wara proġett ta' rinnovazzjoni u nkomplu nżidu l-investiment fil-forzi tal-ordni. Irridu wkoll noħolqu spazju miftuħ ġdid biswit l-iskola illi ser kun qiegħed jinkludi fih ġnien komunitarju OCR, jiġifieri l-Obstacle Course Race, Rain Garden, kif ukoll tamiri ieħor għat-tfal. Però dak tafu għaliex ħbib tiegħi, għaliex niġu għandkom u nitkellmu bi pjan, mhux baħ kif qiegħed jagħmel ħadd ieħor, bi pjan ċar għal kull lokalità. U kemm fadlilna x'nagħtukom għaliex hekk jistħoqilkom, imma biex dan il-pjan isir realtà tridu tibatu messaġġ ċar fit-8 ta' Ġunju. Jekk l-establishment se jara imqar li ċken sinjal ta' eżitazzjoni minn naħa tagħkom se jirrankaw l-attak fuqkom. Smajtuhom ftit jimilu x'iddikjaraw. Iddikjaraw gwerra kontrikom. Tħalluhomx! Ksibtu wisq biex l-arloġġ jitħalla jitreġġa lura. Jien mhux se nibża mill-gwerra qaddisa tagħhom. Anzi, se nibqa' kalm ħafna, però daqstant ieħor sod, kunu miegħi għal pajjiżna, fidejkom is-saħħa l-Ħamruniżi, is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi. Grazzi tal-li kontu magħna llum hawnhekk fil-Ħamrun, aħna narawkom nhar il-Ħadd għal Masreli fl-10 u nofs bħal ormi. Il-lejla tajba.